Fl-aħħar sigħat feġġew żewġ każijiet ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna wara li saru 1253 test. B'hekk sa issa f'pajjiżna kellna 465 każ pożittiv ta' COVID-19 u b'kollox saru 32,989 test. Qalet dan is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci fl-aġġornament tagħha hekk kif spjegat ukoll li fiequ 12 persuna fosthom persuna tal-fuq minn 90 sena. B'hekk in-numru ta' persuni li fiequ mill-virus jammontaw għal 351. Preżentament f'pajjiżna hawn 110 każijiet li huma attivi. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika spjegat kif l-ewwel każ pożittiv li feġġ fl-aħħar 24 siegħa kien ta' Sudanis. Kellna raġel li huwa ta' nazzjonalità mis-Sudan ta' 33 sena, dan jgħix fil-komunità u jaħdem hawn Malta u dan kien kuntatt ta' persuna oħra li kien diġà infurmajnejkom bih li kien pożittiv qabel. Infatti kien jgħix fl-istess post ma' dan il-persuna. It-tieni każ huwa ta' Rumena ta' 29 sena u li toqgħod hawn Malta. Hija bdiet bis-sintomi fis-27 ta' April wara uġigħ fil-muskoli. Hija ma kienx qed tmur għax-xogħol madankollu kellha kuntatt ma' persuni li jgħixu magħha. L-isptar Mater Dei hemm 3 pazjenti rikoverati fis-swali filwaqt li hemm ukoll żewġ persuni li qed jinżammu fit-taqsima tal-kura intensiva. Il-Professur Gauci spjegat ukoll kif ġiet imnedija app li turik jekk għandekx bżonn tagħmel test għal COVID-19. Persuna jkun jista' jara x'għandu sintomi, idaħħal dawk is-sintomi li jkun qiegħed iħoss, jittikkja fuq il-lista li hemm. Din l-app ukoll tkun tista' tara ir-risk factors li persuna jista' jkollu, jiġifieri jekk għandekx mart kroniku, jew inkella jekk inti persuna kellux ukoll xi kuntatt ma' persuna ieħor li seta' kellu s-sintomi jew kellekx dal-exposure u anke jekk inti kontx diġà għamilt test ieħor qabel. Abbażi ta' dan, din l-app mbagħad tkun tista' toħroġlok risk assessment bħala outcomes li tgħidlek x'għandek tagħmel. Il-Professur Gauci spjegat li l-pubbliku mhux se jkun obbligat jipprovdi informazzjoni personali sabiex jagħmel użu minn din l-app. Il-pubbliku jista' jaċċessa dan it-test fuq is-sit covid19check.gov.mt.